Il-ħamis filgħodu bdiet il-ħolma ta' 3 persuni, il-ħolma li jgħixu ħajja indipendenti f'komunità. Christine Borch, Debbie Schembri u Gordon Cardona se jkunu qed jgħixu flimkien f'dar fil-Qawra bl-isem ta' Dar Aquarell. Dar li taqa' taħt ir-responsabbiltà tad-Dar tal-Providenza imma fiha dawn it-3 persuni ser jgħixu ħajja indipendenti. Gordon Cardona qal li għalkemm ma jafx se jsib meta jibda jgħix f'din id-dar, xorta waħda jinsab eċitat li se jibda jgħix ħajja indipendenti. Eċitat għax di ħad fisser bidla fajti, ħad fisser li kolli ċans nkun iktar indipendenti u ġifiri nagħmel għażliet jien fuq kif ngħix ħajti. F'kemmtejn tal-okkażjoni id-direttur tad-Dar tal-Providenza Father Martin Mikallef fisser il-ftuħ tad-dar bħala dar mhux għal persuni b'diżabilità iżda flimkien mal-persuni b'diżabilità. Dan għaliex l-isem tad-dar għażluh ir-residenti stess. Gordon jispjega li għażlu Dar Aquarell għaliex bħalma pittura hija magħmula minn watercolors differenti. Hekk ukoll huma 3 individwi b'abbiltajiet differenti ħolqu xi ħaġa ġdida. Dar fil-komunità. Illum qegħdin ninawguraw din id-dar li fiha jkun hawn 3 residenti li għandhom diżabilità fiżika. Hija x-xewqa tagħna li l-persuni b'diżabilità jibqgħu jgħixu fil-komunità tagħhom. Carmelo Abena fissam il-Partit Laburista faħħar u rringrazzja lid-Dar tal-Providenza għall-bini ta' din id-dar. Qal li dan kien l-isbaħ ġest li wieħed seta' jagħmel fl-okkażjoni tal-25 sena anniversarju mill-mewt tal-pijunier fil-ħidma tal-qasam tad-diżabilità u anke fundatur tad-Dar tal-Providenza Monsinjur Michelazzo Pardi. Anke is-Sindku ta' San Pawl il-Baħar Mario Salerno wera l-apprezzament tiegħu għal ftuħ tat-tieni dar komunitarja. L-ewwel dar fil-komunità Dar Zernieq kienet infetħet 17-il sena ilu fis-Siġġiewi u llum jgħixu fiha 5 residenti. Dar Aquarell kienet inawgurata u mbirka mill-Arċisqof ta' Malta, Paul Cremona.